Il-Gvern mhux se jistrieħ fuq ir-riżultati miksuba u fil-budget li jmiss fl-14 ta' Ottubru se jibqa' jieħu d-deċiżjonijiet meħtieġa biex pajjiżna jkompli jimxi l quddiem u l-familji u n-negozji jkomplu jgawdu mill-frott ta' tkabbir ekonomiku. F'kollegament telefoniku fuq One Radio il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar dak li wassal biex l-ekonomija Maltija kibret 3 darbit aktar minn dik Ewropea. Pajjiżna qiegħdin jittieħdu d-deċiżjonijiet, qegħdin jiġu attirati l-investimenti, dak li rridu nagħmlu aħna bħala gvern huwa li qatt ma nistrieħu fuq ir-riżultati tajbin li ksibna imma nkomplu nimbuttaw il-qudiem. Dan huwa dak li l-Gvern jinsab kommess li jkompli jagħmel bil-Prim Ministru jgħid li fi żmien li ġej se jkollna aktar tabbiriet ta' xogħol u investiment. Il-poplu dara, il-poplu aħna fil-budget ma noħdulux aħna il-poplu ntuħ mill-aħjar li nistgħu. Imma wkoll li nagħmlu pjani għas-snin ta' wara, snin li ġejjin. Dr. Muscat irrefera l sejħa ta' bonda l-istituzzjonijiet finanzjarji Maltin u internazzjonali aktar kmieni din il-ġimgħa li fi kliemu urid fiduċja bla preċedent f'pajjiżna. Dan kif minħabba l-fatt li l-Gvern qed jagħmel surplus u mhux deficit qed iwassal biex meta jinħarġu l-bonds tal-Gvern jitħallsu inqas imaxxijiet li jistgħu jiġu investiti fin-nies u fis-servizzi. Spjega kif għall-ewwel darba ġrat xi ħaġa li tiġri biss f'ekonomiji kbar u dan għaliex pajjiżna għandu ekonomija b'saħħitha. Dawn il-banek ikunu qegħdin jfittxu gvernijiet f'pajjiż li jkunu sodi biżżejjed li jgħidu isma' aħna lesti li nagħtu dawn il-flus lil dan il-gvern biex jużhom għax għandna fiduċja fih nafu li ħanieħdu flusna lura u talli ħanselfuk dawn il-flus ma nippretendu xejn lura, anzi ħanħallsuk aħna talli iżżomm dawn il-flus għalik. Xi ħaġa bla preċedent u għall-ewwel darba pajjiżna sar wieħed minn dawk il-gvernijiet, wieħed minn dawk il-pajjiżi. F'ġimgħa meta ġie ppubblikat studju li wera kif il-maġġoranza tal-Maltin huma sidin ta' djarhom, il-Prim Ministru nota wkoll li 8 minn kull 10 tal-Maltin li huma sidin ta' djarhom qed jaħdmu u jġemmgħu biex iħallsu d-dejn mal-bank. Persuni li qed jiġu mejjuna mill-Gvern bi skemi bħal tal-first u second time buyers. Però saħaq li l-Gvern irid jiffoka wkoll fuq dawk li mhumiex sidin ta' djarhom u hawnhekk irrefera s-suq tal-kera. Forsi kien hemm minħaseb illi minkejja l-white paper minkejja l-konsultazzjoni il-gvern ma jagħmel xejn. Il-gvern iddeċieda li din il-faxxa li hija wieħed u ieħor wieħed minn kull 10 tal-Maltin illi qegħdin jgħixu f'kirjiet mhux regolati jibdew jkunu regolati. Fost il-bidliet li jrid il-Gvern hemm dik li bil-fors ikun hemm kuntratt tal-kera li dan ma jkunx inqas minn sena u li jkun hemm avviż jekk tkun se tolha l-kera. Il-Prim Ministru temm jgħid li din il-liġi hija bżonn juża biex ma tħallix sistema ta' ġungla ma' faxxa ta' nies li għandhom bżonn iċ-ċertezza. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.